Nilqakom lura magħna grazzi li din issegwu l-programm Lifestyle & Co. Jien mill-oħra laqakom ma' mistiedna oħra li ġiet iżżurna hawnhekk fl-appartament tagħna fejn mejja għandi lil Petra Bruna mir-Responsible Gaming Foundation. Kif inti Petra? Mhux ħażin, mhux ħażin. Isħana. Ħafna. Vera, infatti konna din nitkellmu issa qabel ma li konna anka ftit riklami. Żmiena Petra. Iva, vera, ma ħobbix. Infatti konna tkellimna diġà diversi drabi fejtna li inti x-xitwa tippreferi ħafna iktar vera. Iva, ma nflaħiex. Jiena s-sajf nippreferi ftit iktar, però b'differenza li jiena nkun joġobni iktar is-sajf fil-għaxija. Ġifieri jiena is-sajf ta' wara s-seba ta' fil-għaxija joġobni. Dak innaqa friskek fejn il-baħar. Kulħadd naħseb jien. Petra, Responsible Gaming Foundation hija fondazzjoni li taħdem ħafna u anke tagħti ħafna għajnuna wkoll dawk il-persuni li għandhom problema tal-vizzju tal-lob. Però din mhijiex l-unika servizz illi tagħti l-Responsible Gaming Foundation. Issa bħala il-ħidma tagħha, Responsible Gaming Foundation qed toffri wkoll scholarships. Xi tgħidilna fuq dawn l-scholarships? Mela daw ħajftħu fl-4 ta' Lulju. Ħajjisponserjaw studenti li ħajamlu xi studju fuq masters level, kemm part-time, kemm full-time, kif ukoll long distance, jiġifieri jekk xi ħadd applika għall-Università barra minn Malta, imma mhuwiex ħajmur hemmhekk ħajjibqgħu Malta u jagħmilha via email u internet. Xorta nfondu. Infatti l-lum jekk minn ħafna li jistilli tiġri dil-biċċa tax-xogħol. Għaliex inti tiggradwa xorta minn Università barra minn Malta, waqt li tevita l-ispejs li tmur tgħix barra minn Malta. Apparti minn hekk full-time u part-time kemm l-Università ta' Malta kif ukoll l-Universitajiet ta' barra minn Malta ovvjament ma l-Università ta' Malta ħanamlu memorandum of understanding biex iktar nippuxjaw in-nies jimxu dik in-naħa. U din ħat offri scholarships fi kriterji li għandhom x'jaqsmu ma' kura jew social care kif ukoll dak kollu li għandu x'jaqsam mal-lob u l-vittmi tal-lob. U hemmhekk ħajkollna parteċipanti li mbagħad skont il-bord jintgħażlu u skont il-kwalifiki tagħhom mhux hekk jiġu awarded dan l-scholarship. Min hu mħajjar u jrid japplika, x'irid jagħmel? Mela, fl-4 ta' Lulju tkun available l-application form fuq il-website tagħna rgf.org.mt. Min hemmhekk jimlija dak kollu li għandu bżonn jista' jċempel fuq il-helpline 1777 biex ngħinuh jimlija li hemmhekk trid iġġib anke ittri ta' referenzi minn xi teachers biex aħna dejjem ikollna nkunu nafu ftit il-karattru tiegħek kif inhu u l-kwalifiki tiegħek. Biex jintażlu l-aħjar kandidati possibbli. Ovvjament. Mbagħad minn hemmhekk jew iġibuha bidhom fl-uffiċċju tagħna, jiġifieri jiġu personalment u itwilna, jiffirmaw karta li tawilna ħalli kollox ikun sew, jew nkella jibgħatuha registered mail. Jirreġistrawha u aħna nkunu nistgħu nirċivuha bitra rreġistrata. Però l-mistoqsija li jmiss imbagħad din ir-riċerka fiex tintuża? Mela, din ir-riċerka ħad tintuża l diversi affarijiet. Ovvjament huma personalment ħajbenefikaw ħafna minnhom għaliex dak huwa l-pass li jmiss għad-dottorat, jiġifieri tagħmel masters huwa importanti ħafna. Imma apparti minn hekk din ir-riċerka ħanużawha aħna nfusna kif ukoll għall-benefiċċju tan-nies li professjonisti li joffru kura f'dan il-qasam. Ħanużawha l-helpline, ħanużawha għal residenza li ħaniftħu qed naħsbu biex niftħu lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla li tkellimna ħafna dwarha. U apparti minn hekk ħajkollna iktar stampa holistika, stampa aktar ċara tal-vizzju f'Malta u ta' x'kura hija l-aħjar tingħata l-Maltina li l-ebda vittma m'għandu l-istess karatteristiċi u ovvjament nemmnu li b'dir-riċerka ħan iktar nimxu l-qudiem bħala kategoriji. Ekku, però fil-verità kemm hi diffiċli li tkun tista' toħroġ hekk statistika naqra konkreta tal-vizzju tal-lob f'Malta. Infatti hija diffiċli ħafna. Għaliex u għalhekk nixtiequ nisponserjaw dawn l-scholarships hija diffiċli ħafna. Il-vizzju għaw Malta kif semmejna fi programmi oħrajn issa jisnet nikkonkludu hawnhekk. Infatti din hija l-aħħar sessjoni llum. Iva. Hija diffiċli ħafna għaliex il-Maltin
U kwalunkwe vittma ta' malma aħna Malta żgħira għandna iktar dik il-biża u dik it-tendenza li nibżgħu li tiġri l-kelma. Kulħadd jipprova jixjaħbi kemm jista' jżomm low profile kemm jista' jekk ikun qed iħossu il-ħtija hija parti mis-sintomu li di vvizzjat. Fil-sitwazzjoni tal-lob kemm hi diffiċli biex inkunu nafu. Biss fuq ġoħra. Diffiċli ħafna għaliex peress li aħna nżommu ftit lura, hija diffiċli biex noħorġu statistika għaliex l-istatistika ma tkunx vera. Aħna nafu li għandna problema kbira hawn Malta tal-lob, infatti waqt it-tieni gwerra dinjija bqajna nlagħbu l-lob, l-lottu. Imma ma tantx juri u jiġi rifletta daqshekk. Allura permezz ta' din riċerka nistgħu nitlu iktar one-to-one ma' min huwa vittma tal-lob. U nistgħu wkoll anke ngħinuhom iktar b'mod personali għaliex inkunu nafu iktar l-istorja tagħhom mill-viċin. Ekku, min għandu ħsibijiet rikorrenti fuq il-lob u forsi anke għaddej minn xi sitwazzjoni naqra kerra mħabba l-istess viċċju tal-lob. X'jista' jagħmel? Mela, l-ewwel ħaġa huwa li jpoġġi bil-qiegħda, jikkalma u jifhem ftit minn xi x'inhu għaddej. Jekk jaħseb li għaddej minn problema tal-lob jew mhuwiex ċert, iċempel il-helpline 1777, ma nkunux nafu x'isimkom, ma nkunu nafu xejn, jista' jċempel ġifri anke fis-sitta ta' filgħodu jekk jixtieq. Eżatt, ġew 24/7 aħna qegħdin nitkellmu. U ikun jista' ikellem professjonisti tagħna u infehmuh bil-mod x'inhu għaddej, x'inhu esperjenza u x'għajnuna jista' jfittex. Għal familjari ta' daw il-vittmi li huma vittmi infushom, l-Onorevoli Silvio Xkembri li huwa chairperson xorta joffri kura fil-ħidma tal-RGF għal daw in-nies. U xorta huma daw in-nies xorta jistgħu jċemplu u jagħmlu użu mis-servizzi tagħna. Eżatt, ġifieri din l-għajnuna qiegħda mhux għall-vittmi per se, ma anke għall-familjari tagħhom li fil-verità b'mod forsi indirettament huma vittmi huma wkoll. Eżatti. U minn anzjani sa tfal, ġifieri ma nagħmlu l-ebda distinzjoni. Eżatti, infatti anke konna ddiskutajnija kemm il-darba ukoll li dan il-vizzju m'għandu ebda età. Eżatt, m'għandu l-ebda preferenza. Jisuk f'kull stadju tal-ħajja dejjem għandek dawk l-affarijiet li jistgħu iwaqqgħu kanka għal dan il-vizzju tal-lob. Għax kif iddiskutejna qabel, jeżistu ċertu karatteristiċi fil-bniedem illi jistgħu iwaqqgħu vizzju f'kwalunkwe età, ġifieri hemm 20 sena laqas biss kellek vizzju ta' xejn, laqas biss kont miż-drink. Mbagħad ta' 60 sena irnexxielek ta' vizzju u wieħed minnhom ikun il-vizzju tal-lob. Għaliex tkun għaddejt minn xi trauma f'ħajtek illi il-mekkaniżmu ġewwa fik kif tiddilja mal-istress u mal-problema ma jkunx kapaċi u taqgħu dal-vizzju biex tipprova tinsa. Ekku, issa dak kif anke tkellimna kemm il-darba Petra, aħna maħniex qegħdin nirreferu u ngħidu li kull min jilgħab ġifieri għandu il-vizzju tal-lob. Aħna dejjem qegħdin nirreferu għal dawk in-nies li l-vizzju jkun rikibhom tal-mod li forsi ġili ma marrux għax-xogħol. Eżatti. Fimt, ġili kull ħin illi kollhom rridu jmorru u jaħsbu koll anke fil-lob. Ġifieri li jsir lob b'mod responsabbli dak m'hemm xejn ħażin hemmhekk assolutament. Infatti il-fundazzjoni tagħna jisimha Responsible Gaming Foundation, mhux Gaming Foundation għaliex aħna nemmnu fil-lob, il-lob huwa tajjeb, why not? Jekk inti taffordja tilab u jekk inti għandek il-flus u mhux qed jaffettwalek ħajtek jew il-ħajja tal-nies ta' madwarek, inti qed tmur qed tieħu pjaċir. Ma tiġri xejn ħażin. Il-problema tiġi meta inti tipprova tirkupra dawk li tlift, tħoss il-ħtija ġewwa fik, taffettwalek ir-relazzjoni tiegħek mal-familja ma' tfal, hemmhekk tidħol il-vera problema u hija ċiklun. Infatti hija ċiklun vicious cycle għaliex kull problema tġib l-oħra, iktar kemm tilab iktar titlef flus, iktar kemm titlef flus, iktar jinqalgħu problemi, iktar għandek stress, iktar kemm tara l-familja tiegħek maqsa fid-dejn,
iktar tħoss ħtija, iktar tmur tilha biex tipprova ġib dak li tlief. Tirkupra li tliftu. Allura, importanti l-problema naqbduha mill-ewwel mill-bidu. Ekku, però llum il-ġurnata grazzi għal Responsible Gaming Foundation hemm anke s-soluzzjoni għal dan il-vizzju fejn hemm anke il-helpline li huwa 1777 fejn hemmhekk hemm nies bħal Petra verament ħelwa li tkun qed hemmhekk tistenna t-telefonata tagħkom. Ma nagħmlu xejn ħażin assolutament billi naċċettaw u nemnu li naċċettaw ma' nfusna li għandna problemi u nirrekorru anka għall-għajnuna. Kif qaltilna Petra wkoll nistgħu nibqgħu anka anonimi, jiġifieri tista' inti tkun qed titkellem ma' rappreżentanta ma għandekx m'intix obbligat li inti trid tgħid l-isem il-kuljum jew kellha minn fejn qed iċċempel, però mbagħad min-naħa l-oħra jekk forsi inti tkun lest li anka taqsam id-dettalji tiegħek, anka Responsible Gaming Foundation ikunu jistgħu jibqgħu jsegwu anka il-każ tiegħek u vera Petra. Eżatt, perfetta. Petra, jien nirringrazzjak ħafna li nirringrazzjaw anke Responsible Gaming Foundation tal-ġid li qed tagħmel kemm Malta kif ukoll Fawdex. Kien ta' pjaċir li tkun qiegħda magħna drajnik ukoll li tkun qiegħda magħna hawnhekk darba fil-ġimgħa. Konni hu gost niġi dik il-ftit nofsi hawnhekk nitkellem ftit miegħek. Eżatt, jien nirringrazzjak anke għax naf li ta' kemm kont anke tipprepara biex tiġi tibgħatilna nippreparaw anke l-mistoqsijiet minn qabel verament ħadtuha bis-serjetà. Grazzi ħafna Petra u forsi anke jkollna ċans li nintaqgħu aktar tard anke matul is-sena. Grazzi ħafna Petra, aħna minn hawnhekk ħammorru għal waqfa qasira ta' ftit sekondi u mbagħad mill-ewwel ħallaqakom ma' mistieden ieħor li ġie jżurna hawnhekk fl-appartament tagħna b'għu magħna.